nagħtukom il-lejla tajba. Nilqgħukom għal xandira diretta mill-Knisja tar-Raj it-Tajjeb taċ-Ċawla, il-Belt Victoria Għawdex, fejn sejrin inwaslulkom il-Lectio Divina għall-liturġija tat-tieni ħadd fi żmien Qaddis tar-Randan. Din il-lezzjo kif qed isir f'dan iż-żmien tar-Randan qed titmexxa mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Għalhekk jew inħallu l-kelma ta' Alla llum illi huwa l-Vanġelu tat-Trasfigurazzjoni meħud mill-Evanġelista Luqa iddawwalna matul din iċ-ċelebrazzjoni biex tkomplu wkoll iddawwal il-passi tagħna matul din il-ġimgħa illi ġejja. Ejjew nibdew billi inkantaw mal-kor innu illi propju huwa ispirat mit-tema illi qegħdin nirriflettu fuq għallum. Id-dawl ta' Ġesu illi irid jibdilna wkoll f'dawl għall-oħrajn. Kun int id-dawl. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Spiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Nitolbu. O Alla, intridna nisimgħu lill-ibnek il-għażiż. Itmana bl-ikel tal-kelma tiegħek u għamel li nsaffu l-għajnejn ta' ruħna ħalli nitennew bid-dera tal-glorja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, Ġesu ħa miegħu lil Pietru, lil Ġwanni u lil Ġakbu u tala fuq il-muntanja biex jitlob. U ġara li huwa u jitlob, id-dera ta' wiċċu tbidlet
u l-ilbiesi tiegħu saru ta' bjuda li tammex. U kien hemm żewġ tirġiel jitħattu miegħu, Mosè u Elija, li deru fil-glorja, jitħattu fuq it-tmiem ta' ħajtu li kellu jseħħ f'Ġerusalemm. Petru u sħabu kienu mejtin binas, imma baqgħu mqajmin sewwa u raw il-glorja tiegħu u żewġ tirġiel li kienu miegħu. X'ħin dawn it-tnejn kienu se jinfirdu minnu, Petru qal lil Ġesu: Mallem, kemm hu sew li aħna hawn. Ħantellgħu 3 tinet, waħda għalik, waħda għal Mosè u waħda għal Elija. Ma kienx jaf x'inhu jgħid. Waqt li kien qiegħed jgħid dan, ġiet sħaba u għattietom u huma beżgħu kif daħlu fi sħaba. U minn ġew sħaba instama' leħen jgħid: Dan hu ibni l-maħtur, lilu isimgħu. Mal-instama' l-leħen Ġesu sab ruħu waħdu. Huma żammew iskiet u għal dawk il-jiem ma qalu xejn lil ħadd minn dawk li kienu raw. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Nodu bil-qiegħda. Il-mistoqsija li nistgħu nibdew biha llum hija din. Il-ġrajiet tal-ħajja tiegħi, dawk l-iktar li joħolqu taqlib f'ħajti jew emozzjonijiet f'ħajti, kemm sbieħ kif ukoll inqas sbieħ jew koroħ. Dawn il-ġrajiet ta' ħajti milli-ma għoli narawhom, milli-ma sular inħares lejhom. Jiġrilna x'jiġrilna, aħna nistgħu ninterpretaw, nistgħu nikkonsidraw, inħarsu lejn dak li jiġrilna minn diversi livelli. Jekk ikollna nieħdu eżempju sempliċi, l-eżempju tad-diffikultà tas-saħħa li tiġri lil kulħadd illum jew għada. Din l-esperjenza li toħloq fija diversi emozzjonijiet. Liema interpretazzjoni nagħtiha? Il-Vanġelu tal-lum jippretendi illi jista' jagħtina l-ogħla, l-isbaħ, l-aħjar tifsira ta' dak kollu li ngħaddu minnu fil-ħajja. Dan kollu jsir fuq l-għolja, fuq il-muntanja. Bl-għajnejn ta' Alla, bil-viżjoni tal-Vanġelu, bl-għajnejn ta' Ġesu, aħna nistgħu nakkwistaw l-aħjar interpretazzjoni, l-aħjar mod, l-ogħla mod, l-isbaħ mod ta' kif nistgħu nispjegaw
niddeskrivu l-esperjenzi tal-ħajja tagħna, anki dawk l-iktar diffiċli, anki dawk l-iktar ibsin. Il-Vanġelu tal-lum isseħħ fuq muntanja, differenza minn dak tal-ħadd li għadda li jseħħ fid-deżert. Imma d-deżert tista' taraħ sew, id-deżert tista' tillimitah, id-deżert tista' tiddeskrivih sew mhux minn ġo fih, mhux minn ġo nofsu, imma meta titla' fuq il-muntanja. U spjegajna xi fisser id-deżert nhar is-sibt li għadda. Il-kumbattimenti, id-diffikultajiet, it-tentazzjonijiet tal-ħajja tagħna. Dawn nistgħu naqrawhom, nistgħu nifhmuhom, nistgħu nilqgħuhom, nistgħu nagħmlu esperjenza tagħhom iktar ma nitilgħu fuq il-muntanja, iktar ma nitilgħu fuq il-għolja. Fi kliem ieħor, iktar ma jkollna l-esperjenza tat-talb, l-esperjenza ta' relazzjoni tagħna ma' Ġesu, ta' relazzjoni tagħna ma' Alla fuq il-għolja, fit-talb. Fi kliem sempliċi, qatt kemm indumu fuq din l-art, mhux se jkollna deskrizzjoni, spjegazzjoni, tifsira li tista' tissodisfana 100% tal-esperjenza li ngħaddu minnha fil-ħajja. Qatt. Imma x-xewqa li jkollna tifsira sħiħa qiegħda fina. Nistgħu nifhmu, nistgħu narfu, nistgħu nilqgħu, nistgħu nħadnu, nintegraw, nagħmlu parti mill-ħajja tagħna tas-sew. L-esperjenzi li ngħaddu minnhom, ma speċjali l-esperjenza ta' tbatija, meta nitilgħu fil-għolja ħafna. Meta jkollna l-viżjoni ta' Alla, meta naraw bl-għajnejn tiegħu. Imma nistgħu mill-lum induqu nagħmlu esperjenza anki jekk parzjali, jekk biċċa ta' dan kollu permezz tat-talb. Meta aħna nidħlu fid-dimensjoni tat-talb. U din l-esperjenza ta' Ġesu illum. Għalhekk il-Vanġelu propri jibda ħamiju lil Pietru, lil Ġwanni u lil Ġakbu. U ħadhom fejn? Fuq muntanja biex jitlob. Ħadhom miegħu biex jitlob. U l-lejla t-talba tiegħi tkun li nitilgħu mal-mulej, li nħalluh jistedinna, li nħalluh jaqbadna minn idejna. U jtellana miegħu fuq l-għolja tat-talb. L-għolja tat-talb li ma tibdiex u ma tingħalaqx, ma tispiċċax il-lejla. Imma l-għolja tat-talb li tieħu r-randan kollu, tieħu l-ħajja kollha tagħna, l-esperjenza kollha tal-ħajja tagħna. U nħalluh lil mulej jitellana fuq l-għolja. Inħalluh inħarsu lejh, inħalluh jagħtina ċans narawh jitlob biex nitalmu minnu kif nitolbu. Biex nitalmu minnu ninqatgħu aħna wkoll. Nitalmu minnu nħarsu lejn ir-realtà ta' ħajjitna, lejn l-esperjenza ta' ħajjitna bil-mod bl-għajnejn tal-Missier. It-talb jagħtina din iċ-ċans, din l-opportunità li nħarsu lejn dak li jiġri fil-ħajja bl-għajnejn ta' Alla l-Missier. U allura għandna tassew bżonnu it-talb. Għandna tassew bżonnu. 8 ijiem qabel, il-Vanġelu tal-lum jibda 8 ijiem wara. Ġesu ħamijaw lil Pietru, Ġwanni u lil Ġakbu. 8 ijiem qabel x'kien ġara. 8 ijiem qabel Ġesu kien għamel l-ewwel tħabbira tal-passjoni tiegħu. Kien ħabbar muntanja oħra, għolja oħra, l-għolja taż-Żebbuġ, l-għolja tal-Kalvarju. Kien ħabbar l-esperjenza tad-diffikultà, l-esperjenza tad-tbatija, esperjenza li lil kull wieħed u lil kull waħda minna tbeżżana, għalkemm nafu li tagħmel parti importanti
mill-ħajja tagħna. U Ġesu jitla mad-dixxipli tiegħu fuq l-għolja li jimbagħad iktar il-qudiem fl-ispiritwalità l-isranija. Identifikajna mal-muntanja tat-Tabor, din l-għolja fir-reġjun tal-Galilija li tinqata' fuq il-pjanura ta' Esdralon, pjanura kbira wiesa li tagħmel parti kbira mir-reġjun tan-naħa ta' fuq ta' Iżrael. Ġesu jitlem fuq u hemmhekk jiġri li jiddera ta' wiċċu titbiddel. Il-laqgħa tagħna ma' Alla, il-laqgħa tagħna mad-dawl ta' Alla fl-esperjenza tat-talb iħalli effett fuq il-persuna tagħna. U saħansitra effett anki fiżjoloġiku, mhux biss spiritwali u interjuri, imma saħansitra fil-bixra tal-wiċċ, fl-espressjoni tal-wiċċ. Aħna nafu li persuna trasparenti, persuna sinċiera, nafu li jekk xi ħadd ikun ħabib tagħna u jħossu liberu magħna, meta tħares lejh, meta tħares lejja, taqra dak kollu li hemm fil-qalb. Taqra l-parti kbira tas-sensazzjonijiet, tal-emozzjonijiet, tal-ħsibijiet li dak il-ħin ikunu qegħdin ikiddu jew iferħu l-persuna. Propju il-wiċċ. Il-wiċċ min-naħa l-oħra jista' jkun ukoll il-qoxra, il-maskla. Ġesu diversi drabi isejjaħ lil Fariżej ipokriti, atturi. Il-kelma ipokrites tfisser atturi. Għaliex iħossu ħaġa, jgħidu ħaġa, jaħsbu ħaġa u juru oħra. Imma f'dan il-każ it-talb tagħna, l-esperjenza tat-talb meta aħna niltaqgħu ma' Alla, aħna niltaqgħu mal-wiċċ veru tagħna. Meta niltaqgħu ma' Alla nħossuna daqshekk liberi li nistgħu nkunu aħna tassew. Joħroġ il-wiċċ veru tagħna. U meta niltaqgħu ma' Alla u niltaqgħu ma' Alla tassew, joħroġ il-wiċċ tal-iben ta' Alla li hemm fina. Għax kull wieħed u kull waħda minna aħna wlied. U t-talb jikkonfermana, il-laqgħa tagħna ma' Alla, il-laqgħa tagħna mal-Missier tikkonfermana f'din il-filjazzjoni tagħna, f'din il-verità li aħna wlied. U l-iben meta jara lill-ommu, meta jara lill-missieru, ma jistax, ma jkollux bixra tiddi sabiħa serena fuq wiċċu. U danu li jagħmel it-talb. Danu li jagħmel lil Ġesu it-talb. Imma mhux biss lilu, danu li jagħmel lil kull wieħed u lil kull waħda minna. U allura dan iż-żmien huwa żmien ta' talb. U bħal Ġesu forsi aħna wkoll imsejħejn biex inqarsu wiċċna, indawru wiċċna, inwebsu wiċċna, jgħid il-Vanġelu ta' San Luqa f'kapitlu 9, vers 51. U immorru lejn Ġerusalem, immorru miegħu lejn Ġerusalem. Fi kliem ieħor niddeċiedu, Ġesu brieda sħiħa imur lejn Ġerusalem. Fi kliem ieħor niddeċiedu li nidħlu f'din id-dimensjoni tat-talb flimkien miegħu fil-ħajja tagħna, dimensjoni li tant għandna bżonn. Għandna bżonn tifsira, għandna bżonn spjegazzjoni, għandna bżonn dawl li jiena nilqgħu, naċċettaw, inħadnu, nagħmlu tagħna l-esperjenzi kollha ta' ħajjitna. Mod speċjali dawk l-iktar li rridu nżommu mbeda minna. Fi kliem ieħor dawk ta' tbatija, dawk tal-ibes tal-ħajja. Din l-esperjenza ta' trasfigurazzjoni. L-esperjenza li tbiddel it-tbatija, l-esperjenza li tagħti sinifikat pożittiv lil dawk li aħna nqisuhom bħala mumenti jibsa tal-ħajja. Għalhekk trasfigurazzjoni.
Il-laqgħa tagħna ma' Alla fit-talb tista' tgħinna nifhmu fil-profondità dawk il-mumenti, dawk is-sentimenti, dawk il-ġrajiet li impulsivament, spontanjament aħna rridu nbedu minna kista jkun l-iktar bogħod possibbli. Impoġġu l-bogħod minna b'tali mod li ma jiġrux fil-ħajja tagħna. Ir-reazzjoni ta' Pietru fil-Vanġelu ta' San Marku, fil-Vanġelu ta' San Mattew. Ma jkun qatt li dan jgħaddi minn għalik. Ma jiġrilek għattek, la rilek u lanqas lili fi kliem ieħor. Wara li Ġesu iħabbar li jitbatija li l-mument jibes mhux biss jagħmel parti mill-esperjenza ta' ħajtu, imma se jkun it-tmiem, se jkun il-quċċata, se jkun l-iskop, se jkun dak il juġi għalih. Jien għalhekk ġejt fid-dinja, jgħid Ġesu, għal din is-sija, għal din is-sija. Dak li aħna rridu nbedu minna, dak li aħna ma nifilħuħx, dak huwa għal Ġesu l-iskop, dak huwa għal Ġesu il-mezz illi bih se jagħti glorja lil missier. Lan it-tmiem tal-ħajja tiegħu. Il-ħwejjeġ isiru ta' bjuda li tagħmmex, mhux biss il-wiċċ, imma wkoll il-ħwejjeġ. Isiru l-ħwejjeġ ta' dawk li jinsabu fil-qabar vojt. Il-ħwejjeġ ta' bjuda li tagħmmex ta' dawk iż-żewġ żgħażagħ illi jiltaqgħu magħhom in-nisa u li jħabbrulhom lin-nisa il-qawmien ta' Ġesu, l-irxuxtat. Din hija l-esperjenza li tlaqana magħha il-ħajja tat-talb. Niltaqgħu mal-irxuxtat, niltaqgħu mal-loġika, mad-dimensjoni tal-ħajja tagħna kif mifhuma minn Ġesu li jbati, imut u jqom u jirxoxta. U flimkien miegħu ikun hemm żewġ tirġiel, Mosè u Elija, illi deru huma wkoll fil-glorja, jitħattu miegħu fuq it-tmiem ta' ħajtu li kellu jseħħ f'Ġerusalem. Għalfejn Mosè u Elija? Għalfejn mhux Abraham? Għalfejn mhux David? Għalfejn proprju dawn iż-żewġ personaġġi? Għalfejn Salluqa ħass li kienu tant importanti u mhux bissu anke Mattew u Marku, tant li jpoġġuhom ħdejh f'dan il-mument illi fih jiġi mifhum kollox. Il-mument li fih tiftijem l-esperjenza kollha tal-ħajja, anki l-esperjenzi ta' tbatija. Għax Mosè u Elija huma dawk illi jirrappreżentaw it-Toraħ, il-liġi u l-profeti, it-Tanaħ, it-Toraħ li hija il-Pentatewtiku, il-5 kotba li jiffurmaw il-parti l-kbira l-iktar importanti tal-Antik Testament tal-Lot. Mosè li jitqis bħala l-awtur tagħhom, li jitkellmu minn ħellies, li jitkellmu minn Salvatur, li jitkellmu minn xi ħadd li kellu jagħti ħelsien lill-poplu, jifdi lill-poplu tas-sew. U Elija li huwa wkoll huwa sinjal simbolu tal-profezija, tal-profeti, in-nebijiem, daw kollha li imbagħad Ġesu fl-aħħar tal-Vanġelu ta' San Luqa kapitlu 24 mad-dixxipli ta' Emmaus isemmi il-profeti u beda minn Mosè u l-profeti ifissrilhom dak kollu li kien hemm miktub fuq. Mosè u Elija għax huma tkellmu fuqu, huma tkellmu fuq il-ħellies. Fil-fatt kienu jitkellmu bejniethom jgħidilna San Luqa fuq l-Esodu, fuq it-tmiem ta' ħajtu. Traduzzjoni iktar preċiża fuq il-ħruġ tiegħu f'Ġerusalem.
meta l-poplu ludi kien jisma' l-kelma Esodu, meta dawk li kienu jaqraw il-salluqa kienu jisimgħu l-kelma ħruġ Esodu, il-ħruġ tiegħu li kellu jseħħ f'Ġerusalemm, f'moħħhom kien jiġu ħafna memorji. Fuq kollox il-memorja tal-ħruġ tal-poplu ludi mill-jasar tal-Eġittu, il-ħelsien veru, il-ħelsien li tant nixtiequ, il-libertà li tant nixtiequ. Aħna mxekklin minn ħafna affarijiet, aħna marbutejn b'ħafna affarijiet u kultant inħossuh dan ix-xkiel. Kull meta nieħdu nifs qawwi u ngħidu qajma, kull meta nħossuna li nistgħu nieħdu ftit nifsijiet iktar qawwin mis-soltu. Kull darba li nixtiequ li nagħmlu xi ħaġa li ma nistgħux nagħmlu mhux għax xi ħażina, imma xi kkundizzjonati mill-ġudizzju tal-oħrajn, ikkundizzjonati minn elf ħaġa oħra tal-ħajja tagħna stess, jew tal-ħajja ta' dawk li jgħixu magħna. Il-libertà, il-ħelsien, il jagħtina Ġesu, il-libertà li tant nixtiequ bħala għoljiet Alla. Dan l-iben ta' Alla li hemm fina, dan il-wiċċ ta' Ġesu li hemm f'kull wieħed u f'kull waħda minna li jixtieq jiddi, li jixtieq jieħu l-ħajja fina. U dan nistgħu biss nagħmluh, nistgħu biss inwettquh meta f'relazzjoni ta' intimità, fl-esperjenza tat-talb. F'dak il-mument aħna nilħqu niltaqgħu mhux biss mal-Missier, mhux biss ma' Ġesu, imma mal-wiċċ ta' Ġesu f'kull wieħed u f'kull waħda minna. Għalfejn iktar Mosè u Elija? Għax dawn iż-żewġ personaġġi tal-Antik Testament, it-tnejn li huma kellhom tmiem stramb jew tmiem mingħajr tmiem. Elija jispiċċa jiġġerra mad-dinja fuq karru biswiemel tan-nar. Hekk almenu jirrakkontaw il-kotba ta' Slati. Mosè meta wasal kważi biex jidħol fl-art imwieda, minħabba illi ma kellux fiduċja biżżejjed, fiduċja sħiħa fil-kelma ta' Alla, li qallu jħabbat bil-baston biex joħroġ fl-ilma meta kienu f'Meriba, jispiċċa biex imut qabel ma jidħol fl-art imwieda, jiġi mitfun x'imkien fuq il-muntanja Nebo, x'imkien imma fejn ħadd ma jista' jsibu, x'imkien fejn ħadd ma jaf. Hekk jirrakkonta l-ktieb tad-Deuteronomju. U tnejn li huma għandhom tmiem imma mingħajr tmiem. Huma mill-bogħod tejjija għal dak illi t-tmiem tiegħu huwa t-tmiem tal-mewt. Għal dak li l-mewt tiegħu kienet il-qerda ta' tmiem. Għal Ġesu illi propju imur Ġerusalemm, il-ħruġ tiegħu, l-esodu tiegħu ikun il-ħelsien mill-ikbar jasar. Mill-ikbar jasar li jnissel biża' fil-qalb ta' kull wieħed u kull waħda minna. Il-jasar tal-mewt. L-ar tmiem, l-ar eluq. U allura dawn iż-żewġ persuni jidhru fl-imkien ma' Ġesu. Jiggarantixxu it-tmiem tal-mewt, jiggarantixxu l-qawmien. Garanzija ta' dak li se jseħħ mill-persuna ta' Ġesu. Imma fl-imkien ma' dawn it-tlet personaġġi Ġesu, Mosè u Elija ikun hemm it-tlieta l-oħra. Pietru, Ġakbu u Ġwanni. Dawk li jitelgħu ma' Ġesu biex jitolbu. Jirrappreżentaw lilna. U r-reazzjoni tagħna issimili għar-reazzjoni tagħhom. Il-mod ta' kif nirreaġixxu aħna għall-esperjenzi tal-ħajja tagħna, il-mod kif nippruvaw ninterpretaw aħna dak li jiġrilna huwa simili għal dak li jiġri lilhom. Interessanti għax ir-reazzjoni tagħhom fuq il-muntanja Tabor issimili għal dik
illi jkollhom fuq il-muntanja taż-Żebbuġ, fil-ġnien taż-Żebbuġ. X'jiġri anki hemmhekk fil-ġnien taż-Żebbuġ huma ikunu mejtin bin-nas, huma jorqdu u hemmhekk ukoll jiġri li jkun Pietru li jirreaġixxi. Pietru li jitkellem għall-oħrajn imma li jitkellem dejjem bil-loġika tal-oħrajn, bil-loġika tal-bnedmin. U hawn niltaqgħu mad-diffikultà, niltaqgħu mal-limitu, niltaqgħu mal-fraġilità illi kull wieħed u kull waħda minna għandna meta nidħlu f'din id-dimensjoni tal-glorja, f'din id-dimensjoni tar-relazzjoni tal-intimità tagħna ma' Alla. Pietru u sħabu kienu mejtin bin-nas. Hekk jista' jkun li tkun mejjed bin-nas meta tara, meta tieħu sehem f'esperjenza bħal dik. Jekk mhux sempliċement, jekk mhux għajr nas illi t-tifsira tiegħu iktar spiritwali, id-diffikultà ta' dawn it-tlieta illi jifhmu li jkunu hemm, li jarfu x'inhu jiġri tas-sew, kemm fis-sabiħ, kif ukoll fl-ikraħ, kif ukoll fl-iebes, għax anki meta jaraw lil Ġesu jereq l-araq tad-demm kif jispjegalna tant tajjeb sal-Luqa, anki hemmhekk jiġihom in-nas u jorqdu. Kważi kważi id-diffikultà tagħna biex ngħixu fl-intensità kollha tagħhom, fil-profondità kollha tagħhom, l-esperjenzi tal-ħajja tagħna fis-sabiħ u fl-ikraħ. Kważi kważi li ngħixu fuq livelli artifiċjali u kultant superfiċjali. Id-diffikultà li ngħixu fl-intensità kemm fuq livell emottiv li nħossu dak li jkun qed jiġri tas-sew. Li nkunu konxji, li nkunu hemm b'moħħna u li nkunu hemm b'ġisimna f'dak li jkun qed jiġri tas-sew. Qatt ġralna il-waqt esperjenza traġika kważi kważi jiġik id-daħq. Qatt ġralna illi stennejna li xi ħadd jibki, xi ħadd jinkwieta għax ġratlu xi ħaġa kera u ninħasdu għax fil-fatt ir-reazzjoni emotiva tiegħu tkun mod ieħor. Dan kollu juri d-diffikultà li għandna bħala bnedmejn li ngħixu anke l-istess esperjenzi umani fl-intensità tagħhom. Aġralna li rajna lil xi ħadd jistaġeb iż-żejjed jew jinkwieta żejjed fuq xi ħaġa li m'għandux għalfejn jinkwieta fuqha. Huwa dan in-nas ta' Pietru flimkien ma' Ġakobu u Ġwanni. In-nas li jiġih kemm fis-sabiħ, kemm fil-glorja tat-Tabor kif ukoll fl-ikraħ fid-diffiċli tal-Ġetsemani. U allura hija l-esperjenza tat-talb għal darb'oħra li ddaħħalna fil-profondità tar-realtà mhux biss ta' Alla, imma ddaħħalna fir-realtà tal-esperjenza umana. Il-bniedem li jaqaf jitlob, il-bniedem li jaqaf jiltaqa' u jitkellem ma' Alla. U dak il-bniedem li għandu l-skills, għandu l-kapaċitajiet biex jidħol fil-profondità tal-esperjenza tiegħu umana, biex jara, iħoss, jifhem, iħaddan, jintegra dak kollu li umanament jista' jiġrilu. Biex jara, iħoss, jifhem, jintegra dak kollu li Alla jista' jgħidlu fuq l-esperjenza umana li għaddi minnha. U Pietru u sħabu fl-aħħar jitlu fi sħaba. Hekk jgħidilna l-Vanġelu. Pietru lil Ġesu qabel xejn jgħidlu kemm hu sew li aħna hawn. Ħantellgħu tliet tinet, waħda għalik, waħda l-Mosè u waħda l-Elija. Ix-xewqa ta' Pietru illi jibqa' f'dik l-esperjenza tal-glorja. Ix-xewqa ta' Pietru illi jagħlaq li jaqfel b'xi mod dak li kien qed jiġri dak il-mument u jżommu għal dejjem. Fi kliem ieħor, ix-xewqa ta' Pietru illi jidħol anki jew flimkien ma' tnejn l-oħra
f'din id-dimensjoni ta' Alla permezz tal-esperjenza tat-talb. Ix-xewqa ta' Pietru bħalmi x-xewqa tiegħi u tiegħek. Ix-xewqa tagħna li nidħlu fil-profondità ta' relazzjoni tat-talb ma' Ġesu, tat-talb mal-Missier. U għalhekk il-Vanġelu ikompli billi jgħidilna illi sħaba għattietom. L-esperjenza ta' sħaba bħalma hi l-esperjenza ta' tinet mi xajr is-sinjal tal-preżenza ta' Alla. Il-kelma tinda, tinet, l-istess kelma nsibuha fl-Iskrittura użata għal dik it-tinda dak il-kamp li l-poplu ta' Iżrael kien jagħmel mhux bis-salih biex joqgħod fieħu jew joqogħdu fih il-lowt huma mexjin mill-Eġittu lejn l-Art Imwiegħda. Imma wkoll il-kamp, it-tinda li l-poplu kien iwaqqaf biex hemmhekk fiha jiltaqa' ma' Alla. It-tinda tal-laqa. It-tinda li fiha kienet sinjal tal-preżenza ta' Alla billi jpoġġi l-arka tal-paġġ ġewwa fiha. Billi jpoġġi is-sinjali tal-preżenza ta' Alla li kienu it-twabel tal-liġi, ftit manna mid-deżert u l-bastum ta' Aaron. Impoġġija f'din it-tinda tal-laqa. U Alla kien juri li hu preżenti f'din it-tinda permezz tal-preżenza ta' sħaba. Kienet tinżel is-sħaba biex tagħti lil din il-preżenza, lil din it-tinda. Is-sħaba li f'Salluqa nsibuha fil-kliem tal-anġlu lil Marija. Id-del tal-għoli jinżel fuqek. Is-sħaba tal-għoli tagħtik u dak li jitwilet minnek ikun kbir u jissejjaħ bin Alla. Is-sħaba tal-preżenza. U allura bil-perseveranza tagħhom fuq il-għolja, Pietru, Ġagbu, Ġwanni, bil-perseveranza tagħna fl-esperjenza tat-talb, aħna wkoll fl-aħħar niġu miksija, niġu mottija permezz ta' din is-sħaba. Nidħlu fid-dimensjoni tad-divinità, tal-preżenza ta' Alla. Hija l-perseveranza tagħna fuq l-għolja tiddaħħalna fil-preżenza ta' Alla. U hemmhekk xiġri. Kif nidħlu fil-preżenza ta' Alla nisimgħu il-leħen. Dan hu ibni il-maħtur. Lilu isimgħu. Dan hu ibni il-maħtur. Lilu isimgħu. Għandna wkoll hawnhekk riferiment għall-Antik Testament. Dan hu ibni il-maħtur. Dan hu ibni l-Ażiż. Dan hu l-qaddej tiegħi, il-qaddej ta' Jahwe fil-ktieb tal-profeta Iżajija. Dan hu ibni l-maħtur. Dan hu din il-persuna li jiena ħtart biex terfa' fuqha il-mart id-batijiet ta' kulħadd. Dan hu ibni l-Ażiż. Dan hu ibni li jien inħobb. Dan hu ibni li permezz tiegħu se jsalva kulħadd. Imma wkoll hemm riferiment ieħor mhux biss għall-profeta Iżajija, imma wkoll għall-ktieb tal-Ġenesi kapitlu 22, meta Alla jqabbad lil Abraham biex jieħu lill-ibnu il-maħbub, lill-ibnu l-waħdin li inti tħobb, lill-ibnu l-magħżul li tant kien ilu jistenna biex joffrilu b'sakrifiċċju. U Abraham ma rnexxilux joffri b'sakrifiċċju lill-ibnu Iżak. Waqt li Alla l-Missier joffri lill-ibnu l-Ażiż għas-salvazzjoni, għall-ħelsien tal-uliet l-oħra kollha. Lilu isimgħu, il-ktieb tad-Deuteronomju, lilu isimgħu hekk jgħid għall-Mosè, għall-profeta Mosè, hekk jgħid għall-kliem miktub minn Mosè kif jemmen il-poplu Ludi fil-ewwel 5 kotba tal-Iskrittura. Lilu isimgħu. U ma l-istess kliem li smajna matul iż-żmien tal-Avvent, l-istess kliem li jgħid misħaba il-Missier fil-Mamudija tal-Iben, fil-Mamudija ta' Ġesu. U ma l-istess kelmiet.
dan hu ibni l-Aziz, dan hu ibni l-Maħtur li ilu isimu. Darbtejn jitkellem b'mod dirett il-missier fil-Vanġeli, darbtejn, u d-darbtejn l-istess kliem, id-darbtejn l-istess stedina, dan hu ibni l-Aziz li ilu isimu. Jekk aħna rridu nitlu fid-dimensjoni tal-missier, jekk aħna rridu nitilgħu fuq il-għolja, jekk aħna rridu naraw id-deżert mill-għoli b'mod iktar sħiħ, jekk aħna rridu naqraw l-esperjenzi tal-ħajja tagħna, anki dawk ibsejn, b'mod li tassew jista' jagħtina dawl, b'mod li jbidlilna l-bixra ta' wiċċna, għandna bżonn li nisimgħu lill-liben. Għandna bżonn sħiħ, għandna ħafna bżonn li nisimgħu l-kelma tal-liben. Għandna bżonn li nisimgħu lil Ġesu ikellimna. Għandna bżonn li nisimgħu l-kelma tal-Vanġelu. Għax hija dejn, l-unika dejn li tista' tbiddel il-bixra ta' wiċċna, li tista' tagħmlilna lil wiċċna jiddi, li tista' tagħmlilna lil bisi tagħna bojot bħas-silġ, jiddu bħax-xemx. Li tista' toħroġ minna, hija din il-kelma li tista' toħroġ minn kull wieħed u kull waħda minna. Ixbija vera tal-iben u tlaqqana tassew mal-missier. U għalhekk imbagħad huma jżommu skiet. U għal dawk il-jiem ma qalu xejn lil ħadd minn dak li kienu raw. L-intimità, is-sagralità tal-esperjenza ta' relazzjoni sħiħa ma' Alla. Titlob iskiet, il-kontemplazzjoni li hija xi ħaġa li għalkemm miftuħa, għalkemm kulħadd għandu l-possibilità, għandu l-jett u għandu d-dmir li jidħol fija, imma tispiċċa biex tkun xi ħaġa tant intima, tant personali, illi reazzjoni possibbli li wieħed jista' jagħmel għalija hija iskiet. Hija l-kwiet, iskiet quddiem il-misteru. Jalla inħallu lil Mulej matul dan iż-żmien tar-Randan itellana miegħu fuq il-għolja.
ma'kom, iberikkom, iħariskom, Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. U bil-kliem tas-sew sabiħ ta' din it-talba mill-istqarrijiet ta' Sant Wistin illi qed ikantaw il-membri tal-Kor Dioċesana ta' Żgħażagħ taħt id-direzzjoni ta' Dorien Portelli, naslu fit-tmiem ix-xandira tal-lejla, xandira li fija wassalnilkom il-Lectio Divina għat-tieni ħadd tar-Randan imexxija mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Ejjew inkomplu għad-dawl tal-kelma ta' Alla illi tibdilna kontinwament u tistedinna l-konverżjoni, nimxu dan iż-żmien qaddis. Blajnuna wkoll tal-għodot li l-Knisja tatina fidejna, it-talb, is-sawm, il-karità. Fid-Djoċesi ta' Għawdex fid-dawl ukoll ta' żjara tal-Papa Franġisku fil-bidu ta' April ix-xahar id-dieħel qegħdin ukoll nirriflettu talba anzi b'silta kuljum mill-talim tal-Papa Franġisku dwar il-ħniena. Silta li tinsab f'sussidju, ktejjeb li tqassam mal-bulettini f'Għawdex dawk li jixtiequh f'Malta jistgħu jsibuh fuq is-sit laikos.org. Sakemm niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla l-Lectio Divina tat-tielet ħadd tar-Randan mill-Knisja tar-Rajja Tajjeb taċ-Ċawla insellmulkom.